Selmulkom u natukom il-lejla tajba. Nilqokom għal xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fejn se waslulkom il-Lezzju Divina għar-Rabaħat tar-Randan. Illum il-Knisja fil-liturġija tagħha mill-Vanġelu skont San Luqa tħabbrilna l-aħbar it-tajba bil-parabbola tal-Iben il-ħali jew aħjar il-Missier il-ħanin. Ir-riflessjoni sejra ssir minn Patri Artur Kutajjar, Franġiskan Konventwal. Jesu
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-mulej ma'kom. Nitolbu l-Ispiritu tal-Alla. Ejja, Spiritu Santu Alla. Dawlinna moħna. Skunġrana minn dawk li huma l-idejat żbaljati li jatfadlinna fuq Alla. Ejna nifmu li aħna maħniex għaddejja imma uliet ta' dan il-Missier li jħobbna bimħabba inkondizzjonata. U dan biex naslu għal veru ferħ tagħna bi Kristu Sidna. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-pubblikani bil-midinbin kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu: nies midinba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabatu qalilhom din il-barabbola. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, għatini s-sem li jmiss lili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew wisq ġranet, meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-post waqa' ġuħ kbir. U beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu u qal: kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u tela għalant missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru. U bġirja waħda mar inxteħed fuq onqu u bisu. It-tifel qallu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xidduwielu, libsulu iċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġlejh. Ġibu l-oġol li msemmen u waqtluh. Ħaniklu u namlu festa, għax dan ibni kien mejjed u raġa' qam, kien mitluf u nstab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa. Huwa u rriġa lura kif wasal qrib id-dar, sama daq u sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Dak qallu: hawn ħuk u missierek għatillu l-oġol li msemmen, għax raġa' kisbu qawwi u sħiħ.
u inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżdu qal lil missieru: Ara, ilni dawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qatt tajtni ġidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa żienja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru: Ibni, int dejjem miegħi u kull ma hu tiegħi huwa tiegħek. Imma kif meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan ħu kien mejjed u reġa' qam, kien mitluf u nstab. Kelma tal-Mulej. Tifħili lek. Paċi u ġid lil kulħadd. Grazzi. Mela naħseb taqblu miegħi illi lejla misna nimmeditaw dik li hija konsidrata bħala waħda mill-isbaħ jekk mhux l-isbaħ parabola li ħarġet minn fom Ġesu. U l-iktar waħda rikka. Tantu hekk li ħafna studjużi jsejħu din il-parabola il-Vanġelu fil-Vanġelu. Għaliex din il-parabola nsibu miġbur f'pon dak li huwa l-messaġġ. Dik li kienet il-missjoni li Ġesu ġie jwettaq fostna. U għalhekk iridu ngħidu minnu fih li forsi t-titlu ta' din il-parabola mhijiex tant adattata. Il-parabola tal-iben il-ħali. Titlu fqir. Għax għalkemm aħna nimmeditaw fuq it-tifel iż-żgħir, fuq l-iben il-ħali, però iridu ngħidu li l-iben il-ħali mhux il-protagonist ċentrali ta' din il-parabola. Fil-fatt, aħna meta naqraw din il-parabola minnu fih jiġina dejjem il-liben iż-żgħir, liben il-ħali. Imma kif se naraw issa minnu fih fl-introduzzjoni ta' din il-parabola, Ġesu qal din il-parabola mhux tant għall-liben iż-żgħir li qed jirrepreżenta l-pubblikani u l-midinbin, iżda jindirizza din il-parabola propju għal kittiba u l-Fariżej li l-iben il-kbir jirrepreżenta.
Però jekk irridu nkunu iktar eżatt, forsi din il-parabola l-isem tagħha kien ikun aħjar il-missier il-ħali. U aħna għandna diversi paġni fl-iskrittura fejn jippreżentawna dan Alla illi għandu x'jaħli. F'dik li hija l-imħabba tiegħu. Alla li ma jkejjilx l-imħabba tiegħu bil-pipetta. Imma jaħli. Għaliex min iħobb jaħli. Iftakru t-tiċ ta' Kana. Meta spiċċa l-imbit kien hemm bżonn dik l-eseġerazzjoni 600 litru imbit. Imbit biżżejjed biex nisqu raħal sħiħ. Meta saret kattir tal-ħobs, kemm ġabru fdal? 12 offa. Eseġerazzjoni. Eseġerazzjoni li tindika biex ngħidu hekk din il-ħela ta' din il-ħniena u l-imħabba ta' dan il-missier illi aħna għandna. Se nidħlu minnu fih biex nikkummentaw din il-parabola li xija twila u rridu l-lestu fil-ħin, u allura ekku propju l-introduzzjoni ta' din il-parabola daħħalna fil-kuntest. U ħanifmu r-raġuni għaliex Ġesu se jgħid, se jirrakkonta din il-parabola. Dak iż-żmien il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh. Fl-aħħar xi ħadd li jersaq fuq Ġesu mhux biex jonżbu, mhux biex idaħħlu fix-xibka, imma xi ħadd biex jisimgħu. Il-pubblikani u l-midinbin. U għadin imqiegħda hawnhekk propju biex naraw id-differenza bejn il-pubblikani u l-midinbin u issa dawn in-nies il-protagonisti l-oħra li ser jiġu introdotti. Kienu jersqu biħġarhom lejn Ġesu biex jisimgħuh b'widnejhom il-widna. Anke jekk ħajjithom mhix daqshekk tajba ma hemm din ir-rieda, din il-widna miftuħa li huwa l-bidu ta' kull grazzja, il-bidu ta' kull konverżjoni, il-bidu ta' kull mixja ta' konverżjoni, il-widna. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu. Ekku, sfortunatament dawn ma kienux jersqu lejn Ġesu b'widnejhom miftuħa. Ma kienu jersqu lejn Ġesu b'għajnejhom miftuħa, iżebġu biex jaraw kif se jiġġudikaw biex jikkundannaw lil dawk li jkun hemm qudiemhom. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu. U ħanaraw x'kienu jgħidu dawn. Ħanaraw x'kienu jgħidu. Nies midimba jilqa' għandu dan u jikol magħhom. Interessanti fil-lingwa oriġinali mhux qegħdin jirreferu għal dakinhar, għal dik l-attività, għal dik il-ġrajja partikolari ta' dakinhar, imma huwa atteġġament kontinwu. L-istil tal-ħajja ta' Ġesu kienet dik li jkun dejjem man-nies midimba u dejjem ikun magħhom. Anzi kien jiekol magħhom. U din ma setawx jifhmuha l-Fariżej. Ma setawx iniżluha. Ma setawx jifhmu kif dan li jitkellem fuq Alla, ħasbu setgħu jifhmu illi dan ma kienx jafu lil Alla. Din kienet tirrabbjahom. Għaliex li kieku kien jaf lil Alla kienu jaħsbu, kien jaħsal biex jifhem li Alla mhux fuq in-naħa tal-midinbin. Kif jista' jkun? Kif jista' jkun jitkellem u jiekol mal-midinbin? Imma għandu jkun magħna. Għandu jiekol magħna, għandu jfittex lilna għax aħna nagħmlu kollox sew.
inħarsu kollox bil-pinna u l-klamar. Kif jista' jkun jagħti kas lilhom u ma jagħtix kas lilna? Li aħna perfetti, ġusti. Di ma setgħux iniżlu. U allura ekku din il-katekezi tal-kittiba u l-Farizej. Dik li Alla jikkastiga l-ħżiena u l-midinbin u jippremja l-tajbin u l-ġusti. U tajjeb nisimgħu sew dan id-diskors kif qed fil-bidu fit-talba tlabna l-Ispirtu Talla permezz din il-parabola biex jiskunġrana minn din il-ħmira ta' din is-setta li għalkemm m'għadhomx jeżistu imma l-ħmira tagħhom għadha tiġri fil-vini tagħna u aħna għadna nemmnu dan, għadna nsostnu dan li Alla huwa mal-parti tat-tajbin u tal-ġusti u dak li jikkastiga lill-ħżiena u l-midinbin. U allura anke aħna għandna bżonn ta' dan l-iskonġru li niġu skunġurati permezz ta' din il-kelma tal-lejla. U għazistijaj Ġesu qed iħares ukoll lejn il-Farizej u l-kittieba. U għall-kuntrarju ta' dak li naħsbu. Ġesu iħobb ukoll lill-kittieba u l-Farizej. Iħobbhom ukoll. U jixtieq li anke huma jisalvaw. Ġesu ma jistax ma jħobbx il xi ħadd. U propju għalihom għalhekk se jirrakkonta din il-parabola. U għalhekk tajjeb li nifhmu li din il-parabola Ġesu għala mhux għal midinbin u l-pubblikani mela mhux tant għall-liben iż-żgħir imma raw kif tinbidel il-perspettiva ma jgħidha l-liben il-kbir. Propju għax għandu f'qalbu x-xewqa illi iva daw il-kittiba u l-Farizej jikkonvertu u jgħixu. U Ġesu mela qabatu qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet. Irridu ngħidu li din il-parabola tibda b'vers taqsim il-qalb. Ġesu meta beda jirrakkonta din il-parabola seta' jgħid tranquillament. Kien hemm missier li kellu żewġ tuliet. Imma ma jazzardax. Issejjaħ lil dan Alla sfortunat. Lil dan Alla sfortunat li kellu żewġ tuliet u sfortunatament l-ebda wieħed minn dawn iż-żewġ tuliet ma kienu jħobbuh. Din hi l-problema. Din il-problema. Iva l-żgħir u lanqas il-kbir ma jħobbu lil dan il-missier. Din il-problema. U rridu naraw ukoll din jekk tirriflettix fil-ħajja tagħna. Aħna nemmnu f'Alla imma rridu naraw inħobbuhx. Sfortunatament dawn iż-żewġ tuliet l-ebda minnhom ma jħobbu. Kien hemm raġel li kellu żewġ tuliet, ma jazzardax isejjaħlu missier. Ma jsemmix li kellu t-tielet tifel, dak tan-nofs, dak li kien iħobbu. U allura x'qed jgħidilna Ġesu permezz ta' din il-parabola li aħna jew nixbħu liż-żgħir, jew nixbħu lill-kbir, jew inkella forsi aħjar ħajjitna bħal pindlu li daqqa nixbħu liż-żgħir u daqqa nixbħu lill-kbir. U allura ekku anke din il-parabola tittejna nikxfu l-ewwel nett narfu x'kien id-defett taż-żgħir u l-kbir u dan mhux biex niġġudikaw lil dawn imma biex naraw
din il-parabola bħala l-mera tagħna u narfu kemm fadlinna x'inbidlu wkoll, kemm fadlinna x'niskunġraw minn ġofina dejat iva żbaljati li għad għandna fuq Alla. Iż-żgħir, ħanifukaw ftit fuq iż-żgħir. Iż-żgħir qal lill-missieru tal-biki din, tal-biki. Missier, għatini s-sem li jmiss lili mill-ġid. Ħana nafu li l-wirt jingħata wara l-mewt tal-missier. U fil-kultura ludija kienet imħarsa ħafna iktar din. U allura li jmur dan iż-żgħir fuq missieru jgħidu tin il-wirt issa tfisser ħaġa waħda biss. Jiena lija int missier mejjed. Nixtieqek mejjed. Dan qed jgħidlu dan insult kbir. Jiena lija nixtieqek mejjed. U nosservaw x'għamel il-missier. Interessanti. U dak qasmilhom il-ġid. Mela mhux taħ il-ġid lill-liben iż-żgħir li talabulu, imma kien hemm ukoll il-kbir. Qasmilhom il-ġid. X'inhu dan il-ġid? Akku l-paraboli tinsew jitkellmu b'lingwaġġ tagħna biex nifhmuh. Ħafna drabi il-paraboli isemmunna l-flus għax dak jinteressaw lill-bniedem, alla jinfetħunna widnejna meta jitkellem għalhekk juża l-flus kontinwament, il-ġid, il-wirt. Imma x'inhu dan il-ġid? X'inhu dan il-ġid? L-ola ġid illi Alla għattal il-bniedem. Jekk mhux il-libertà. Il-libertà danu l-ġid. Li Alla verament, aħna ngħidu Alla jħobbna, ma x'inhi l-ogħla ġid, l-ogħla mħabba li Alla tagħna, s-sinjal tal-imħabba tiegħu jekk mhux il-libertà illi tagħna. U allura meta liben iż-żgħir talbu biex jagħtih il-ġid, huwa mhux biss tal-libertà liż-żgħir, imma ta' wkoll il-kbir. U x'qed jgħidilhom? Anke qed jiddispjaċini li qed ninduna li intom m'intomx ferħana fid-dar tiegħi, imma jien ma nistax inżommkom. Ma nistax inżomm u liet illi minħabba fija huma mdejqin. Jiġifieri qed idur fuq il-kbir u qed jgħidlu jekk inti beħsiebek toqgħod hawn biex tkun imdejjaq fid-dar tiegħi, fid-dar tal-missier. Tista' tmur intu wkoll anke jekk bil-qsim ta' qalb qed jgħidlu hekk. Imma Alla ma jridx u li timdejqa. Ma jridx għaddejja fid-dar tiegħu kif se naraw ċar f'din il-parabola. Sfortunatament il-kelma għaddejja se tirrepeti ruħha kontinwament. Ma rridx u liet li jħossuhom għaddejja u mhux uliet. Jiena hawnhekk irrid nies ferħana fid-dar tiegħi. Għalhekk qasmilhom il-ġid. Għalli l-liben il-kbir għallu kontra qalbi, imma iva jekk trid tista' tmur. Għaliex xtaq jitlaq iż-żgħir, għaliex xtaq jitlaq. Għaliex kien ħares lejn Alla li ma jħobbx. Kif nafu li ma jħobbux? Min xiex nafu li ma jħobbux? Għax il-kelma tiegħu kien iħossa tifgaħ. Dan hu metru biex nifmu jekk xi ħadd iħobbna, jekk inħobbux il xi ħadd. Għal xejn ngħidlek inħobbok jekk imbagħad minn kliemek ma nismax. Jekk jiena nħobb il xi ħadd nisma' kliemu. Il-metru li jiena nħobb il xi ħadd huwa li nagħti każ il-kelma tiegħu. U aħna l min nisimgħu u niggustaw u naċċettaw kliem min aħna naċċettaw l-aktar f'ħajjitna lil min għandna fiduċja u nafu li jħobbna. Jekk aħna nafu xi ħadd tassew iħobbna, jekk nkunu nafu xi ħadd li jħobbna, kelmtu nilqawha minnu fih.
U allura l-fatt li dan li ben iż-żgħir ma jridx jaf missieru. Il-kelma tiegħu għada il-ħossa taffeċ fuqu, qed tagħlqu. Allura sinjal li ma jħobbux, sinjal li dan ma jaraħx bħala missier. Tinsewx din il-parabola edha wkoll tirrakkonta l-istorja tas-salvazzjoni, parabola lek rikka, il-bniedem tal-bidu, aħna dan l-atteġġament fejn il-bniedem ma rridx lill-Alla li jaħkem fuqu, ma narawx mill-bidunet Adam u Eva. Torri ta' Babel. X'għamlu n-nies tat-Torri ta' Babel? Inaqdu flimkien biex jibdu dan it-torri. X'kienu l-ħsieb sempliċi ta' dik il-ġrajja li rridu jibnu dan it-torri li jilħaq is-smewwiet, jaslu fis-smewwiet, iwadbu l-isfel l-Alla u jkunu huma Allat. Biex iseħħ dak li jgħidu huma, li jixtiequ huma, mhux dan fid-DNA tagħna anke llum il-bżonn li neħilsu minn Alla. U ħafna drabi wkoll ngħaddu minn din l-esperjenza taż-żgħir aħna. Aħna ħafna drabi nesperimentaw dak l-ispirtu ħażin, niftakruh ta' dak ir-raġel fis-sinagoga. Meta Ġesu beda jitkellem, tiftakrux qallu dak ir-raġel bi spirtu ħażin li beda jirreżisti għall kelma ta' Ġesu. Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nazaret. Aħna x'għandna x'naqsmu miegħek. Dik il-kelma ma toċċa lija, dik skaduta. Dik għal dak, dik għal dik tot imma mhux għalija. Aħna x'għandna x'naqsmu. Ġesu ta' Nazaret ġejt biex taqridna ħafna drabi il-kelma tal-mulej narawha bħala kelma li ħatamlilna l-ħsara. Naħsbu illi jekk iwettquha fil-ħajja tagħna, jekk ngħixuha, jekk napplikawha se tagħmlilna l-ħsara. U allura nippreferu noqogħdu l-bogħod minn Alla. Dan hu l-atteġġament taż-żgħir. Ma kienux għaddew wisq ġranet qed nirrakkontaw fil-waqt li nisimgħu din l-istorja li qed titkellem fuq dan iż-żgħir. Wieħed jista' jisma' lil Ġesu li qed japplika din il-parabola għandu f'moħħu l-istorja tas-salvazzjoni. Ma kienux għaddew wisq ġranet. Meta żgħir sar kollox u talaq minn beltu lej pajjiż imbiet. Qed jiġi deskritt il-mument meta il-bniedem kisira minn Alla u mar jistaħba taħt is-siġra tat-tin. U x'għamel hemmhekk? Berba ġidu kollha f'ħajja mtajra. X'għamel? Uża ħażin il-libertà li Alla tah. Waqaf dak li huwa l-libertinaġġ. Uża ħażin il-libertà. U l-konsegwenza dak li naraw madwarna. Berba ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. X'inhu dan? X'inhu dan li qed jesperimenta żgħir wara li berba il-ġid ta' missieru, wara li juża ħażin din il-libertà u għaffeċ kemm ried. X'ġaralu? Waqaf ġuħ kbir. U beda jħoss ruħu fil-bżonn. X'inhu dan? Mhuwiex il-kastik tal-Alla. Mhuwiex il-kastik tal-Alla. Hija ħaġa minn hawn id-dinja. Li aħna jekk nitilqu lill-Alla, jekk nitilqu minn fejn Alla, naqgħu f'din iċ-ċirkustanza, f'din is-sitwazzjoni. Għaliex mhux b'kastik. Meta nabbandunaw lill-Alla, naqgħu nidħlu f'dan l-istat. Għaliex? Għax jekk Alla huwa l-ħobs tal-ħajja, allura l-bot minnu x'ħan esperimenta? Il-ġuħ. Waqa' ġuħ kbir. Mela mhux il-kastik tal-Alla dan. Jekk Alla huwa l-ilma frisku ħaj,
il-bot minn Alla. Se nesperimenta? Laċ. Jekk Alla huwa l-qawmin u l-ħajja, il-bot minn Alla, x'nesperimentaw? Il-mewt. U allura ma waħlux f'Alla għax jikkastiga. U għadik is-sitwazzjoni li nsibu li nfittxu aħna u li nfittxu aħna u nġibuha fuqna aħna. Fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U hawnhekk se jiġi deskritt fil-imma sitwazzjoni mwera. Fil-parabola tinsewx tuża s-simboliżmu. Fil-imma sitwazzjoni mwera wasal il-bniedem meta telaq lil Alla. Se jiġu msemmin il-ħnieżer hawnhekk. B'kull rispett lej il-ħanżir bħala l-annimal, imma fl-iskrittura aħna nafu li għandu konnotazzjoni negattiva għall-aħħar. Il-poplu ludi tal-ħnieżer. U mar daħal ma wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Sitwazzjoni mwera, missilqieh. Iktar jiġifieri biex jgħidilna iktar post baxx minn hekk ma setax jasal il-bniedem. Però minn għalih il-bniedem ma setax jasal iktar post baxx minn hekk. Għax fil-fatt il-bniedem niżel kemm niżel l-isfel fil-ħażen tiegħu, fl-iżbal tiegħu, dejjem bla ma kien jaf kien fil-post ta' qabel tal-aħħar. Għaliex il-post tal-aħħar kien riservat għat-tielet wild. Għal Kristu fuq is-salib. Ġesu fuq is-salib fejn refa id-dnubiet kollha tagħna, l-konsegwenzi ta' dnubiet kollha tagħna, sab lilu nnifsu fl-aħħar post. Għar minn dan il-post. Hawnhekk qed jiġi diskritt dan il-post baxx, però Ġesu għażel fuq is-salib li jsib postu fl-aħħar post. Post taħt dan li qed insemmu. Biex ikun jista' jifhimna u biex ikun jista' jarfana l-koll fuq spallejh u joħodna lura fid-dar tal-missier. Iva, kieku kellna mmorru nfittxu fi skip mimli imbarazz u żibel fejn konna nsibuh lil Kristu fil-iħnet taħt il-ħmieġ. Dak huwa s-salib ta' Kristu. Kristu għażel li jsib postu fil-iħnet tal-iskep biex jarfa fuqu il-ħmieġ kollu tagħna. U mar daħal ma wieħed minn dak il-pajjiż li batu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Hekk forsi vers xi ftit misterjuż. Però semmija setgħu jifhmu Ġesu għal xiex kien qed jirreferi. Il-ħnieżer ħafna drabi kienu wkoll simbolu tal-idoli u tal-allat folozz. U l-ħarrub li ma jiswa xejn ħlif biex jimla iż-żaq tal-annimali. Aħna ġieli doqna xi ħarruba, ma jkollok il-ġuħ bil-ġuħ tibqa' jekk tikol ħarruba. Jiġifieri l-ħarrub l-annimali jieħdu pjaċir bih u jintlew bih u jissodisfaw ruħhom bih. Imma aħna l-ħarrub mhux se jaqtanna l-ġuħ. U allura dawn il-ħnieżer jirrappreżenta lil dan il-bniedem wara li telaq lil Alla u beda jħossu jafas fuq il-ġuħ, beda jfittex li jimla l-ġuħ tiegħu b'affarijiet oħra, mhux Alla. Beda jirrikorri għal daw l-idoli li nirrikorru għalihom għall-allat folozz, imma daw l-allat folozz ma setawx ħlief joffru lill-bniedem ħarrub li ma setax dan il-ħarrub jissodisfa il-ġuħ profond, il-bżonnijiet profondi li għandu l-bniedem li Alla biss
fl-aħħar mill-aħħar jista' jissodisfa dan il-ġuħ. Ġej diskors importanti ħafna li nifhmuh, li ħafna drabi forsi ninterpretaw ħażin ukoll. Imbagħad daħal fih innifsu. Pass importanti, però attenti, il-bidu, għandna l-bidu ta' mixja, Għara ma mmorrux naħsbu li dan it-tifel għandu x'indiema perfetta, għax ma nkunux qed nifhmu l-parabola. Ħafna drabi naħsbu li ekku seħħet xi konverżjoni. Bidu ta' mixja ta' konverżjoni qed insibu hawn. Dat-tifel ħanaraw li m'għandux indiema perfetta. Eżisti importanti nifhmuh dan għax jagħmlilna aktar kuraġġ. Jekk aħna naħsbu li kull darba li mmorru nqerru b'indiema perfetta, aħna nies prożontużi. Il-Knisja vera tallimna li jrid ikollna ndiema perfetta, imma l-Knisja bħallhom tistedinna biex nilħqu l-100 fl-eżami. Il-100 qis li hemm punta l-100. Ħalli tal-inqas inġib 80, 60. Ħanaraw ftit kif ma kellux indiema perfetta, ma dan hu l-kuraġġ ta' din il-parabola. Alla mhux qed jistenna minna indiema perfetta. Imma nkellitx kien ċaqliqa, xewqa biex nersqu lej Alla. Ser iġġiel il dan Alla jaqbes fuqna, kif ser naraw. Wara kollox, anka l-Fariżej u l-kittiba kienu jġibu ruħhom tajjeb ħafna ma min kien juri ndiema. Dik nagħmluha aħna wkoll. Dini l-ispeċjalità ta' Alla tagħna. Dini l-ispeċjalità ta' Alla tagħna. Anka aħna kapaċi nkunu tant twajbin ma min jipprova juri indiema perfetta. Imma Alla ħajurina li jifissa fuqna, jiġri lejna anke ma liċken ċaqliqa tagħna lejh. Daħal fih innifsu, ħanaraw se jiġri dan. Ara sa jgħid kemm kienet tkun sabiħa kieku jibda jgħid kemm jiddispjaċini, miskin dak missieri, min jaf xikpini, ħallejtu warajja, kemm kont kattiv. Sa jgħid Zaqqu, tikmanda hawnhekk qabdu l-ġuħ. Kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba. Minn hemm jibda. Ma tantx indiema perfetta di. Kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba. U jiena qajjetaw immut bil-ġuħ. Ħanqu ummurant missieri u ngħidlu attenti, se jilbes maskra dan ukoll. Se jilbes maskra, mhux se jgħidlu missier qabadni l-ġuħ u ġejtaw biex tatini biċċa ħobs le. Ħajjilbes maskra sabiħa. U x'ħajjgħidlu? Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. U allura qed jipprova jitgħallem din il-poeżija bl-amment. Ħalli xin jasal qudiem missieru jgħidilu, ma fil-fatt aħna nafu li dak li mbuttaħ biex imur ma kienx din imma l-ġuħ. Imma jipprova jilbes maskra. Il-maskri li aħna tfadlinna qudiem Alla wkoll. U allura l-bżonn li nippurifikaw dejjem iktar l-intenzjonijiet tagħna, niġu skunġrati anke mill-intenzjonijiet tagħna qudiem Alla. Amen. Iva. Il-verb li jintuża hawnhekk jagħmel riferiment għal dak il-verb li l-evanġelisti jużaw meta Kristu jqum, għax iva huwa l-bidu ta' qawmien. Huwa mument importanti li qed jgħaddi minnu rridu ngħaddu minnu wkoll. Huwa mument importanti, però huwa l-bidu. Il-bidu ta' dan il-qawmien, ta' dan il-passaġġ mid-dlama d-dawl mill-mewt tal-ħajja. Imma ma jfissirx li huwa mod sħiħ hija mixja
ta' konverżjoni li qed jagħmel dan iż-żgħir. Għam. U tela għand missieru. U hawnhekk għandna paragrafu ta' importanza kbira. Għaliex kif edna, l-iskop li Ġesu jirrakkonta din il-parabola hija biex jippreżentanna il-veru wiċċ tal-missier. Aħna ħafna drabi nifqu fuq dak il-wiċċ tal-missier tal-Antik Testament. Ninsew illi l-Iskrittura hija rivelazzjoni progressiva ta' dan il-wiċċ. Ma nistax nifhem l-Alla mill-ktieb tal-Ġenesi. Ma nistax nifhem l-Alla mill-ktieb tal-Esodu. Imma hija progressjoni, hija rivelazzjoni progressiva ta' dan il-wiċċ li aħna nistgħu narawh b'mod ċar f'Ġesu Kristu. Huwa Ġesu Kristu li wassanna għal dak il-wiċċ veru. Jekk irid nkun naf min huwa l-missier, ma mmurx infittxu fl-ewwel paġni tal-Iskrittura, ma nfittxu fil-kliem ta' Ġesu. Fil-kliem ta' Ġesu. U hawnhekk, Ġesu qed juża 5 verbi. Ma nistgħux nidħlu fid-dettall m'għandniex ħin biżżejjed. Imma iva daw il-5 verbi jiġbru f'pon il-wiċċ veru ta' dan il-missier. Kif kien għadu fil-bot? Kif kien għadu fil-bot? U fis-sens li vera kien għadu fil-bot, ma kienx għadu wasal fil-konverżjoni tiegħu. Kif kien għadu fil-bot, ixomna Alla. Meta nkunu għadna fil-bot, ma li kien xewqa li jkollna li nersqu lejh. Missieru lemħu, ħares leħ. Ma rridux nimmaġinaw li dan il-missier li kien jiet hemmhekk jiknes il-parapet raħ ġej lemħu. Le, il-verb li qed jintuża hija ħarsa li ma telqitu qatt lil dan iż-żgħir. Alla li baqa' jħares lejh. Anke meta kien f'qalb il-ħnieżer, imma ma setax imur jiġbru, ma setax imur jaqbdu u jieħdu miegħu għaliex. Minħabba l-libertà. Alla josserva l-libertà li tan. Alla josserva. Il-libertà li tagħna torbotlu jdejh lill-Alla. Daqshekk iħobbna Alla. Lemħu, tħassru. Kemm sabiħa din, tħassru. Li Alla jitħassar. Li Alla jħobbna jħenna lina b'mod speċjali di tfisser tħassru. Kif jħobbna Alla? Xi jħoss Alla lina meta jħobbna? Jitħassarna, jiġifieri jħoss mux minn qalbu għalina, Alla ma jħobbnix minn qalbu. Alla jħobbna mill-ġuf tiegħu. Alla jħobbna mill-ġuf tiegħu. L-ommijiet biss jistgħu jifhmu għadin. Biss. Inti t-tarbija tiegħek għadek qasrajta, la taf jekk hix sabiħa, jekk hix kera. Jekk hix intelligenti, jekk mhijiex. Jekk hix b'saħħitha, jew marida, imma tħobba. Għaliex? Għax hija t-tarbija tiegħek. Full stop. Għalhekk biss. U l-istess, tinsewx, dan iż-żgħir li telaq meħdej il-missier qatt ma waqaf jkun iben, di importanti nifhmu anki aħna, anke meta naxquha bil-kbir, nitħamġu. Nisfiguraw ruħna, dnub jisfigurana, imma nibqaw dejjem u li talla dan u s-sabiħ. Kull dan naħsbu le, ma nimmaġinawiex din. Id-dnub anka l-bniedem ma waqfu qatt milli kulli ben talla. Alla jibqa jara dejjem u li anke sfigurati, dnub jisfigurana, imma Alla jibqa jħares lejna u jħobbna għax int ibnu bintu. U bġirja waħda ma rinxteħet fuq onqu. Il-missirijiet fil-kultura l-udija ma jiġrux, kienu jżommu ruħom komposti, l-ommijiet jagħmlu dan. U għalhekk l-Evanġelista tippreżentanna lill-Alla bħala om. L-om kienet tmur tiġri u tagħna qudbus il-missier kien jibqa' fil-bieb biex jikkoreġi lill-ibnu. Dit darba se ndaħlek, darba oħra ma naħfirlekx. Imma le, dan il-missier jaqbad jolli fuq il-libsa tiegħu u jiġri u jaqbes fuq. U hekk il-kelma hija din jinxteħed fuq u qabes fuq
u bisu. U dik il-bewsa bil-lingwa oriġinali fija x'tifhem min għandu l-klieb, min għandu xi kelb, jista' jifhem. Il-kelb meta jara lil sidu jaqbes fuqu u jbusu u jilaqu bil-sienu. Il-verb użat hawnhekk qed jirreferi għal mod kif kelb jilqa' lil sidu wara li jkun ilu ma jarah. Din il-bewsa li qed jagħti l-missier lill-ibnu. It-tifel qallu ftakar fil-poeżija li kellu jgħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. U l-missier waqfu mill-ewwel għaliex kien jaf x'ġej, x'kellu jkompli jgħid, kellu jkompli jgħid biċ-ċar ma ħallihux jgħidha, żommni bwieħed mill-avranti tiegħek ma ħallihux jgħidha. Donnu jrid jgħidlu: jekk inti ġej biex minn għalik toqgħod fid-dar tiegħi bħala għaddej l-avrant tista' terġa' tmur minn fejn ġejt. Għax jiena fid-dar tiegħi nisferħana rrid. Nisferħana, mhux imdejqa, nisferħana. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu x'ħassra hu. Dar mimlija qaddejja. Id-dar tal-missier, nistgħu ngħidu l-Knisja, mimlija qaddejja u dak il-qaddejlem u l-qaddejla u ħanisimgħu ħafna iktar qaddejja. Il-qaddejja, kollha nħossuna qaddejja sfortunatament. Ħadd ma jħossu iben, bint vera tal-missier. Iżda l-missier qal il-qaddejja tiegħu. Ġej paragrafu immens, intens, ma nistawx nitlu fid-dettal tiegħu għax għandu biex ngħidlek sens teoloġiku kbir, ma qed insemmu xi ħaġa mill-isbaħ dak illi l-missier ħajati lill-ibnu, ħajati lill-ibnu, ħajerġa' jtieħ dak kollu li tilef, dak kollu li tilef. Dak kollu hawnhekk Ġesu meta jirrakkonta dan il-paragrafu, se jirrakkonta dak li huwa kisbinna minn fuq is-salib. ċoħe l-missier seta jatina dan lura kollu għaliex Ġesu eret id-dnub tagħna. Id-dnub tagħna kien jifridna minn miegħu. Fil-momenti Ġesu eret id-dnub tagħna, aħna tant kemm sirna biex ngħidlek qrib ta' Ġesu għax id-dnub kien jifridna, għax eret id-dnub tagħna minn fuq is-salib, aħna sirna ħaġa waħda ma' Ġesu. Tkaħħalna miegħu tant li hu sar ir-ras tagħna u aħna l-ġisem tiegħu. U dak kollu li hu ta' Kristu sar tagħna. Dak kollu li hu ta' Kristu sar tagħna. U dan li qed jagħtih lura mhux biss id-dinjità tal-bidu, imma tagħna dinjità ola permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu kisbinna dinjità ola, mhux biss irkuprajna d-dinjità li tlifna tal-bidu, imma tagħna dinjità ola. Jekk aħna tlifna fil-bidu id-dinjità li nkunu uliet naturali tal-missier, Ġesu tagħna lura li nkunu uliet adottivi ta' daħħalna fil-familja tat Trinità li qabel ma kienux igawdu minna l-ewwel ġenituri tagħna, l-ewwel bnedmin. U allura iva, tagħna d-dinjità ħafna ola, mhux biss reġa' tagħna dak li tlifna imma jagħtina xi ħaġa ħafna iktar għolja. Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa jew l-ewwel libsa għal xi qed jagħmel riferiment għall-libsa tal-mamudija. Għall-libsa tal-mamudija, dik il-libsa illi Ġesu ħalla taħt is-salib meta reżżawh u xtella fuq is-salib, x'libes fuq is-salib il-libsa sfigurata tagħna. Libsulu ċ-ċurkett tagħna l-awtorità, is-sandli f'riġlejh fakkarni li maħniex skjavi, xtrana maħna skjavi ta' ħadd laqqas tax-xitan. Ħallas b'dem prezzjuż għalina. U da kollu fejn akkwistawh, fejn verament nakkwistawh, dan din il-libsa sabiħa, dan iċ-ċurkett, dan is-sandli fis-sagrament tal-Ewkaristija. Fejn insibuh miktub is-sagrament tal-Ewkaristija? Fejn jagħmel riferiment? Ġibu l-oġol li msemmen tas-sagrifiċċju, l-oġol li jikol il-qamħ. U waqtluh, ħaraw ftit jekk fil-klim ta' Ġesu ma nħossux riferiment għall-Ewkaristija. Ħaniklu nagħmlu festa, x'nagħmlu fl-Ewkaristija? Għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam, aħna x'ninfakru fil-Ewkaristija jekk mhux dan ibnu kien mejjet u reġa' qam, kien mitluf u nstab u għamlu festa.
Fl-Ewkaristija aħna iva nirċievu b'mod konkret din id-dinjità kollha li fl-Ewkaristija tassew insiru ħaġa waħda ma' Kristu, hemmhekk tassew hu jkun ir-ras tagħna u aħna il-ġisem tiegħu. Nagħlqu billi nirriflettu fuq liben il-kbir. Mela liben il-kbir kien fl-għalqa u fejn trid issibu liben il-kbir? Jekk mhux fl-għalqa jaħdem u jistinka jereq l-araq tad-demm għaliex x'inkella missieru ma jħallsux, ma jħobbux, ma jirrispettax. Nippruvaw nifhmu aħna x'relazzjoni tagħna għandna ma' Alla ta' xi kultant anki aħna forsi morru tal-quddies dan liben il-kbir ma telaqx imma mhux għax iħobbu għax jibża minnu għax isma' aħjar noqogħdu attenti ta' immorru dik il-quddiesa ħanalqulu ħalqu nżommu kwiet l-Alla ħalli ma jkollux fija x'nistmel. Ngħid dik it-talba nsib naqra ħin għalih għaliex ma tantx huwa minn tagħna mill-gustużi dan Alla tagħna allura nżommu kwiet hekk kienet jagħmel dan liben il-kbir. Qiegħed hemm imma ma jħobbux aqqas. Min għalih illi l-imħabba Alla irid jixtriha. Min għalih li mħabba Alla li jrid jixtriha. U dak li min għalih li għandu qiegħed għandu għaliex qed jistinka bil-silu barra bil-balla tal-ħaddit ma saqajh. U nisimgħu dan fi kliemu kien fil-għalqa jaħdem jistinka u reġa' lura kif wasaq qrib id-dar sama daqqu sfin u x'qal l-ewwel ħaġa missieri telef rasu. Mela hawnhekk fid-dar ta' missieri jista' jkun hawn daqqu sfin l-idea anke li għandna anke kultant tal-Knisja ta' hemmhekk dwejja aks, gar, monotonija ssib hemm ġew. Ir-relazzjoni li kultant għandna kif naraw il-ħajja nisranija tagħna narawha monotona mdalma tqila. Naħsbu li rridu nħallsu kontinwament immidjunin ma' Alla allura bil-sinna barra biex nixtru l-imħabba tiegħu. Ninsew illi aħna dik l-imħabba tajinna b'xejn. Għadna ma fimniex, aħna r-randan maħniex qed nippruvaw naraw x'ħanamlu. X'ħanamlu kemm ħansumu kemm penitenzi biex Alla jħobbni. Nibdew minn dembhom l-affarijiet aħna. Imma r-randan huwa żmien biex niskopri kemm Alla jħobbni. Mbagħad allura kif jista' jkun li ma nagħmilx dak li nagħmlu b'rikonoxxenza, b'imħabba l-Alla. Mhux biex nixtri dik l-imħabba ma xin niskopri x'għandi, x'diġà għandi, allura toħroġ spontanja li nagħmlu t-tajjeb. Toħroġ spontanja li nagħmel il-ġid, ma mhux biex nixtri l-imħabba tiegħu, għax l-imħabba tiegħu diġà ta' ili 2000 sena ilu fuq is-salib, il-ġenna mixtrija. Jiena maħniex qed nagħmlu tajjeb biex nixtru l-ġenna. Maħniex qed nagħmlu tajjeb biex nixtru l-ġenna. X'in niskopri li posti diġà lest. X'in niskopri li Ġesu mar biex iħejjili postu dak il-post huwa lest. Allura iva. Hemmhekk kif jista' jkun li jiena ma nindirizzax ħajti biex nagħmel il-ġid u t-tajjeb biex nagħti glorja l-Alla bil-ħajja tiegħi. Sejjaħ wieħed mill-għaddej ieħor, għaddej ieħor mor għaliex anku ma jħossux maħbub. Għana raw ftit minn kliemu jikxef il-ħdura u l-mor li hemm fil-qalb tiegħu għaliex għadu ma miss mal-imħabba Alla, għadna ma missejniex mal-imħabba Alla. Isimgħu ftit. Dak qallu sejjaħ wieħed mill-qaddej u staqsih dak x'kien araw ftit kemm hu l-sinu ta' zokkor. Dan il-qaddej. Mor ieħor fid-dar tal-missier dan ukoll, fid-dar tal-missier. Ma jħobbux l-Alla, ma fehmx li Alla jħobbu. Hawn ħuk. Araw ftit. Irid isaħħan dan. Isaħħan. Għandna minnu dan bil-sinna, bil-mor li għamel nobs u l-mor kif nitkellmu fuq ħaddieħor. Għax m'għandniex ferħ fil-qalb tagħna, ma missejniex mal-imħabba Alla. Għaw ħuku missierek qatollu l-oġa l-imsemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħet jgħid. U inkorla. U ma rridx jidħol ġewwa
ومسيره ħareġ jitolbu biex jidħol. Fej jidħol? Fil-mentalità l-ġdida li hemm bżonn lil-kol kemm aħna nidħlu. Iżda hu qal lil-missieru isimgħu l-ereżija, isimgħu il-ħmira li tiġri fina fejni. Ara, ili dawn is-snin kollha naqdik kelmtek ma ksirek qatt u kieku qattajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Ara ftit. Qed jaħseb illi biex tixtri l-imħabba tal-Alla trid taħdem għaliha. Qed jaħseb li dak li għandu qed jagħmlu għax qed jaħdem għalih, mhux qed jindula dik l-imħabba ġiet mogħtija b'xejn li Alla jħobbu kif għedna fil-bidu, dik l-imħabba inkondizzjonata. U għalhekk ma jiflaħx jara lil ħuh, għalhekk ma jistax iniżlu lil ħuh. Għaliex hu qed jaħseb li dak li hu kiseb bl-araq ta' xbinu lil ħuh qed jagħtihulu b'xejn. U mhux tal-li qed jagħtihulu b'xejn, tal-li dak li ħela kollox berba' ġidu u qed jagħtihulu hekk. U jien kelli nkunaw bqajt fl-għalqa naħdem għalih u tgħidlu mu qed tifhem xejn, ibni, mu qed tifhem xejn, dak li qed nagħti lill-ibne lil ħuk iż-żgħir qiegħed għandek. Għadek ma skoprejtux, għadek ma fimx, għalix li kieku skoprejtu, li kieku mux tirrabja l-ħuk imma tibki li dak tilef, dak li jinti għandek, kieku ver intom aħwa, aħna ma nirrabjawx għal-ħutna. Kieku aħna verament aħwa, nibku li ħutna mumiex fil-ferħ ta' dil-imħabba li aħna iċ-ċirkundati ma nqin bija, ma aħna ma nħossuwiex dil-imħabba, u allura nejru. Hija l-erq tal-ejra wkoll din. Kemmtek ma ksirtilek qatt u kieku qattajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbibi. Imbagħad jiġi dan ibnek. Qasi tissejjaħlu ħuħ, ara x'sirt. La jsejjaħ lill-missieru b'missieru qatt ma jsejjaħlu missier u waqqas il-ħuħ ara ftit il-bniedem mor fejn jasal jara lill-oħrajn aħwa imma kompetituri u rivali. U laqqas lill-Alla mu kapaċi jgħidlu missier, interessanti ma jgħidlu qatt missier. U mbagħad jiġi dan ibnek għasuħija li belalek ġidek man nisa żinja. Min qallu dan? Imkien ma sibna miktub. Berba ġidu ma imkien ma sibna li kienet man nisa żinja. Il-sin ħażin mor. Il-sin ħażin mor. Il-mor li hemm fina għax għadna ma minnix esperjenza tal-imħabba u l-ħnina tal-Alla. U lilu toqtollu l-aġel li msemmen. Qallu missieru l-ebda klim ta' kundanna anka l-dan, anka l-dan. Ibni. Xorta anke dan li wasal daqsek fil-baxx, anka da jinsab fil-baxx, imma xorta rawħ. Ibni, x'inti tgħid? Inti dejjem miegħi. U int min qabdek ma taqbadx gidi u toqtlu u tieklu. Qed tara, int m'intix tħossok iben, inti tħossok għaddej fid-dar tiegħi, għalhekk tarani xħieħ, għadek ma fimx li jiena nħobbok, li għandek kollox, inti tiegħi dak li tiegħi huwa tiegħek. Imma kemm meħtieġ mhux li nagħmel festa. Li nagħmlu festa anke inti idħol l-istedina biex nagħmlu l-festa mhijiex biss hawnhekk hija l-istedina lina wkoll. L-istedina biex nagħmlu l-festa mhijiex biss għat-tifel iż-żgħir. Imma anke għat-tifel il-kbir huwa meħtieġ li nidħlu nagħmlu festa anke inti li ben il-kbir. Idħol ħad tagħmel festa mhux biss għax ħuk irritorna, imma inti għamel festa ukoll għadek ma skoprejtx, għax skoprejt tiskopri bliema mħabba int maħbub. Bliema mħabba jiena nħobbok. Idħol inti wkoll biex niċċelebraw flimkien din l-imħabba inkondizzjonata. Jalla, iva din il-parabola anke lilna tmiss. Jalla anki aħna dan iż-żmien qaddis nagħmlu din l-esperjenza u mmissu ma' dan il-missier il-ħali.
il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Ejja morru nkomplu ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd. Grazzi. Grazzi li għal darbohra kontu magħna għal din il-lezzju divina mis-Santwarju ta' Pino. Fakrukom illi kull nhar ta' Ħadd minn dan is-santwarju fis-6:30 ta' filgħaxija titwassal ir-riflessjoni fuq il-Vanġelu tal-Ħadd li jkun minn diversi saċerdoti u biblisti. Dawn il-lezzju divina tistgħu issibuhom ukoll fuq il-paġni ta' YouTube u Facebook ta' Djoċesi ta' Għawdex. Il-Ħadd li ġej 6 ta' April l-Isqof Anton Tewma se jmexxi via sagra djoċesana b'riflessjonijiet imsejsa fuq il-bolla tal-ġublew tat-tama tal-Papa Franġisku, spess non confundit, u din sejra issir fl-4:30 ta' filgħaxija titlaq minn quddiem is-Santwarju ta' Pino tul l-għolja ta' Ammar. Nħeġġukom sabiex tattendu. Il-lejla tajba lil kulħadd.